m'għadhomx imorru qabel kien ikollok il-kwartieri, l-istamperija, kien ikollok biżibilju nies lesti jmorru jaħdmu b'xejn, daw in-nies dejjem qed jonsu. Illum il-partiti ikollhom għandhom miljuni ta' spejjeż fis-sena. Issa, tal-miljuni jistgħu jew ma jħallsu l-ħadd xejn, jew iġibuhom x'imkien. Min fejn ħajġibuhom? Billi taħseb inti bil-membership tagħhom biss ħajġibuhom. Daw jduru. Aħna nemmnu illi daw għandhom il-negozju ta' ġifieri għandhom il-negozju tagħhom. U jitilfu flus minn negozju. U għandhom il-pajjiż tajjeb. Għalhekk jiġifieri fil-verità, għalhekk inti il-verità hija li jien nemmen li m'għandux ikollhom negozju tagħhom li l-partiti jikkonċentraw fuq politika, issa jkollhomx programm ta' television station jew le. Jiena ma nistax nidħol daqshekk fis-suġġett ma nifhimx fih, jiena għalija li jkollhom ċentifi channel mhijiex oġġett daqshekk gravi. Imma li mhux dik il-partita, jiena nsib oġġezzjoni li għandhom TV channel. Miex il-fatt tal-propaganda fil-verità, minkejja qabel hekk kienet però biżmien dak il-fema bidlet. Super One. Dik il-fema bidlet, ġifieri l-ġurnata bid-demokratizzazzjoni tal-internet biex ta' qabel kienet problematika għax huma kellhom monopolju, ilhom il-ġurnata anti jekk ikollok naqra impriża u naqra sens ta' impriża u tinvesti naqra kapital tista' tagħmel l-affarijiet tiegħek fuq l-internet, eċetera, eċetera. Jiena l-problema tiegħi qiegħda hawn. Illi daw qed jagħmlu n-negozju fis-suq ħieles. Huma żewġ entitajiet li apart li qed jagħmlu negozju daw qegħdin ukoll alla jagħmlu leġislazzjoni. Jiġifieri dawn huma nies li l-ewwel konna qed ngħidu isma' inti meta tagħmel sistema trid attent li s-sistema mhijiex korrompibbli. Sewwa issa daw għandhom dawn il-magni kbar fejn jistgħu jiddepożitaw minnhom jgħaddu ħafna flus. Sewwa. Issa il-nazzjonalisti jidher li l-om 17 sena ma jdaħlu l-accounts. Ġifieri jien ma nafx. Mhux aċċettabbli dawn l-affarijiet. Assolutament xejn. Li kum kumpanija privata u għas kumpanija privata. Le, kumpanija privata tista' fis-sens mela, il-liġi daw l-MBR, naħseb tafeti, l-MBR inti il-Malta Business Registry tobbligak li tdaħħal il-kontijiet. Jekk ma tdaħħalx il-kontijiet, ituk multa. Issa. Ma jifini, illum bisu l-affarijiet ma daħħalix għal sena sentej tlieta, il-multi jikbru u jalqulek il-kumpanija. Minn fommok l-alla. Minn fommok l-alla dardru l-alla. Mhux aċċettabbli li l-partiti jagħmlu speċjalment il-partiti. Mhux aċċettabbli. Fis-sens, orajt, ngħidu il-bniedem X ma jdaħħalx il-kontijiet. Hija ħaġa ħażina għax irid nkun naf x'inhu għaddej. Maħseb wara partit li għandu dan il-jett li jagħmel il-policies tal-pajjiż u qed jiċċenilja daw il-flus kollha għaddejjin u l-poplu ma jafx min qed jagħmlu fejn sejrin. Il-negozjant jiġi ma jar li mhux iħallas it-taxxa u tal-affarijiet. X'messaġġ qed jieħu minn dal-businesses? X'messaġġ qed jieħu? Ħażin, negattiv. Jiġifieri timmaġina mela jekk għandek kumpanija li tagħmel programm ta' television u ma tħallas it-taxxa wkoll sewwa u ma tħallas il-kontijiet mhix problema. Mbagħad jiġi għandek kif jekk taqbes ma tħallas it-taxxa nimmultak. Mhux messaġġ tajjeb hu. Very unfair. It's not just an unfair playing field, it's a very worrisome playing field. It is very worrisome playing field. It sends the wrong message. Not just and it could be potentially terrible for democracy. Isma' ma għandux ikun, jien naħseb li partit għandhom jikkonċentraw u jiġu mejjuna jiġifieri mill-gvern illi mejjuna jiġifieri għax inti immaġina jkollok partit illi għandu bżonn jagħmel riċerka għal da biex joħroġ bil-policies. Ifhimni titkellem ma' nies, titkellem ma' ħafna nies, tara x'inhu għaddej pereżempju fl-Ewropa, tara għaddej x'pajjiżi oħra, ġifieri għandi bżonn ħafna riċerka. Meta ġie pajjiżi. Ifhimni l-partiti għandhom jiġu mejjuna sewwa mill-pajjiż, mill-gvern u le, m'għandhomx għal fejn jgħodu jiġbru flus m'għand ma jaffermi komplikata issa x'issa qiegħda fis-sens jiena naqbel li l-istat għandu ħallas il-paqgħu. Ikun hemm xi tip ta' sosten ovvjament hija sistema komplikata ħafna għax tara mbagħad it-tielet partiti pereżempju meta jkunu jistgħu wkoll. Apparti li dawn. Isma' jiena studjajt mekkaniżmu kif jisir il-party financing barra minn Malta, jiġifieri issa għandek pajjiżi fejn jgħidu li jekk pereżempju ġib inqas minn 2% ma tingħatax għajnuna. L-Amerika dejjem anke Franza, l-Ġermanja u tagħti minn għalija il-Ġermanja riċenti kien hemm xi pajjiż vera kbir fil-passat li
għazbis innexxielu ġib il-5% u daħħa jispiċċa bla flus ħajkollu jala. Iġifieri naraw Franza, jiġifieri ejja niddiskutu għom dal-affarijiet. Kemm tisma' John, kemm tisma' diskussjoni hemm barra fuq dal-affarijiet? Kemm tisma'? Jiena di li dejjaqni dal-pajjiż illi maħniex niddiskutu. Ejja nitkellmu fuq riformi għax noqogħdu ngħidu għax dak jagħmel ħażin, dak jagħmel tajjeb, liħor xek u fuq riformi serji u riformi mill-qiegħed ngħid ta' ġifieri ta' għax inti għandek bżonn. Isma' jiena naqbel miegħek kemm il-darba tħaddit fuq dan il-podcast li tkun hemm din ix-xorta ta' riforma, però hemm ħafna affarijiet li jridu jiġu indirizzati. Ġifieri għandek ukoll id-delegati il-kandidati, id-kandidati. Le parti daw ġifieri daw bejniethom reknu xi 50 miljun dejn. Sewa ġifieri dejn mal-VAT, dejn mal-arms, dejn mas-CIR. Daw x'ħan għamlu l-poplu ħajbqa' mingħajrhom u f'daqqa waħda mhux tal il-poplu jibqa' mingħajrhom tal-li isma' issa wkoll ħallu fidej ħanifinanzjawkom aħna. Mela, tlaqna?